Inqat magħna l-jumejn fejn l-arti, il-fidu l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. Insellmilkom, illum Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Nsemmilkom miċ-ċentru ta' l-Onkoloġija Serentini Mamo qegħdin hawnhekk illum għal trasmissjoni tal-Quddiesa dan il-post hekk għażiż li fih jiġu diversi nies għal kura u hawn ukoll ħafna li jagħtuhom l-għajnuna jagħtu s-servizz tagħhom hawnhekk. Nixtieq insellem lil daw kollha li bħalissa qegħdin hawnhekk f'dan l-isptar u daw kollha li qegħdin b'xi mod jew ieħor jaħdmu hawnhekk joffru s-servizz tagħhom. Insellem il-Patri Mario Attart, miegħu hemm anki Patri Gino Ċangura, tnejn li huma jagħtu s-servizz tagħhom hawn. U ngħidlu kemm napprezzaw dan is-servizz sabiħ illi qed jagħtu hawnhekk tal-post li huwa tant għażiż għalina bħala Knisja. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixra din il-Quddiesa llum qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-Verġi Mqazza Marija tad-Duluri jew narfu l-ħtijiet tagħna u nitolbu maħfra tagħhom lil Alla. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaffrinna dnubietna u jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla meta ibnek intrefa fuq is-salib intrid li ommu tiqaf f'dejh u tbati miegħu. Għati li l-Knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġni Marija fil-Passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu sehem ukoll fil-qawmien tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra lil Lut. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bidmuh li dak li seta' jsalvah mill-mewt. U ġie mismuh minħabba l-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Fit-tjieba tiegħek mulej salvani. Fit-tjieba tiegħek mulej salvani. Fik mulej innistken, tħallini qatt ninfixel. Fil-ġustizzja tiegħek eħlisni,
ressaq widintek lejja, fittax eħlisni flimkien. Bit-tieba tiegħek mulej salvani. Kun blata tal-kenna lija, fortizza qawwija lis-salvani, tassew blata tiegħi u fortizza tiegħi int. Fġieħ ismek mexxini u wassanni flimkien. Bit-tieba tiegħek mulej salvani. Oħroġni mix-xibka li ħbewwa lija, għax int il-ken tiegħi. Fidejk jinnerħi ruħi, int ħlistni mulej Alla veru flimkien. Bit-tieba tiegħek mulej salvani. Jien fik nitma' mulej, jien ngħidlek Alla tiegħi int. Fidejk hi xortija, eħlisni min id l-edewwa u min id dawk li jeħduha kontrija flimkien. Bit-tieba tiegħek mulej salvani. Kemm kbira tieba tiegħek mulej li int irfajt għal dawk li jibżgħu minnek, li int ħejjejt għal dawk li jafdaw fik quddiem il-bnedmin flimkien. Bit-tieba tiegħek mulej salvani. Sekwenza. Wifqa kienet imbikkija, l-om ħdejbina fid-batija, fuq salib imdendel. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak l-imrar bluġieħ mitmuma, nifet sejf in-niket. Kemm dbatija f'qalb muġuwa, li ma dwejjaq li jifnuha, ħasset l-om minn birka. Xweġa ġarbet u xkefrija, meta ratu fid-batija, l-om lil bina Alla. Qalb kull bniedem tħoss għalija, lillom Kristu u kemm tibkija, x'ħin taraf dil-ħasra. Min ma jħoss id-dwejjaq tagħha, x'ħin ta' Kristu l-om jilmaħħa, f'niked kbir ma bina. Għadnu biet tal-poplu l-ħati, lil Ġesu iratu jbati, taħt iswab blaħniena. Rat lil bina u beqet miegħu, f'dak l-imrar tal-mewta tiegħu, waqt li ħarġet ruħu. Ommu għajn ta' mħabba lija, x'ġalni nħoss f'dik id-batija, biex jien nibki miegħek. Kebbes f'qalbi nar ta' mħabba, la tħallija qatt tittabba, imħabti għal Kristu. Om qaddisa isma' talbi, dawk il-pjagi met li f'qalbi, tibnek Ġesu msallab. Aqsam miegħi did-batija għal Ġesu, li mħabba fija xerred demmu kollu. Ħdejn Ġesu nibki dnubieti, fis-salib nara ħtijieti, sakemm ngħix f'dil-ħajja. Kemm nixtieqni nibqa' miegħek mas-salib u fid-dmugħ tiegħek nissieħeb minn qalbi. Verġni mbirka om qalbina, uri miegħi din il-ħniena biex inħoss l-indiema. Mewt Ġesu met li quddiemi, fuq il-pjagi jkun biss kliemi u l-passjoni tiegħu. Ġan ninħoss il-pjagi fija, is-salib u kull dbatija u nissaffa b'demmu. Verġni mbirka jieqaf miegħi, f'jum il-ħaq biex fit-tmiem tiegħi fin-nar qatt ma nintilef. Bis-salib fit-triq wennisni u b'mewt ibnek om ħarisni, żommni sħiħ fil-grazzja. Meta jmut dal-ġisem f'qajjar, għamel int li jien nittajjar lejn is-sebħ tal-ġenna. Amen. Ħinja l-Verġni mqazza Marija għax jistħaqilha l-glorja tal-martirju li bla ma mietet ġarbet ħdejn is-salib tal-mulej. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu l-maħbub u jieqaf ħdejha,
qal l-ommu mara hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu hawnhi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Dan huwa illi naqraw fl-Evanġelju skont San Ġwan illum u f'din is-sentenza l-aħħar sentenza ta' dan l-Evanġelju għandna dak li l-iktar importanti nieħdu magħna illum meta qed nagħmlu t-tifkira tal-Verġi Mqazza Marija tad-Duluri. Innutaw kif Ġesu meta qiegħed fuq is-salib u qiegħed fl-aħħar momenti tal-ħajja tiegħu lil-dixxiplu l-maħbub li qiegħed taħt is-salib ma jgħidlux issa jien wasalt fl-aħħar ħu ħsieb ommi ara li ma jonqosha xejn, imma jgħidlu iktar minn hekk. Jgħidlu hawn hi ommok u lila hawn hu ibnek. U d-dixxiplu fehem li hawnhekk qed jgħid Ġesu li qed jagħti l-ommu bħala id-dixxipli kollha, bħala l-umanità, li sbaħ rigal li qed jagħtina propju fl-aħħar mumenti tal-ħajja tiegħu. Aħna meta nħarsu lejn Marija hemmhekk lejn is-salib niftakru fl-għoża li għandna anki aħna l-Maltin li niċċelebraw fil-fatt din it-tifkira b'mod nazzjonali il-ġimgħa ta' qabel il-Ġimgħa Mqazza. Imma it-tifkira li ssir mal-Knisja fid-dinja kollha u propju llum u għalhekk illum aħna inħarsu lejn Marija u narawha Marija li tbati. Taħt is-salib Marija qiegħda tbati ma' bina. Kull sofferenza ta' Ġesu dak il-ħin qed jidħol ukoll fiha. Jekk jinsultaw lilu jitħoss ukoll l-insulti tagħhom dirizzati leha wkoll. Jekk iweġġgħu tweġġaj ukoll. Dik hija l-omm illi tbati ma' bina. U hija waħda mill-akbar dibatijiet meta omm issofri it-telfa ta' bina. Immiktar minn hekk ukoll Marija tbati mhux biss għax Ġesu qed imut imma xtaf li hu m'għamel xejn ħażin anzi għamel biss il-ġid, qed joqtluh u qed jagħmlu dawn nies li qalbhom mimlija kefrija u vittma tal-vjolenza ta' qalb korrotta. Aħna nafu li Marija batet ħafna u batet mhux biss taħt is-salib hemmhekk il-milja biex ngħidlek ta' tbatija tagħha, imma batiet ħajjeta kollha. Mill-bidunet, meta fil-bidu l-Anġlu Gabriel der lila u hi ma setgħetx tifhem imma aċċettat. La darba ġejja minn Alla aċċettat li tkun omm Alla. Imma hemmhekk qalet Marija dik is-sentenza importanti ara jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U kien dan li mexxija dejjem f'kull mument ta' tbatija fil-ħajja tagħha. Nafu kemm batit biex twellet il-bina, ma kellux fejn jitwielet, batit meta intilef fit-tempju, batit meta taraħ ukoll vittma ta' tant nies li jobodu lil Ġesu, dbatija ħajjeta kollha. Anzi, innutaw il-Marija aktar narawha fil-momenti ta' tbatija ta' Ġesu milli meta kellu il-momenti ta' glorja
Per eżempju, meta kien fuq it-Tabor, per eżempju, fit-trasfigurazzjoni tiegħu, jew nkella fid-daħla trionfali tiegħu f'Ġerusalemm, Marija iktar fil-mumenti ta' tbatija. U dan ifisser għalina illi Marija hija dik li tifhimna fid-tbatija tagħna għax hi batiet ħafna. Tifhem għalhekk xiġifieri meta aħna imbagħtu. U hawnhekk dan huwa l-messaġġ importanti ħafna għal ħajja tagħna lkoll li Marija hija dik l-omm li tagħna Ġesu biex takkumpanjana fil-mixja ta' ħajjitna u speċjalment fil-mumenti l-aktar diffiċli, fil-mumenti ta' tbatija. U billi hija għaddiet minn tant tbatija, żgur li tista' tassew tifhimna. Hawnhekk qegħdin aħna fiċ-ċentru tal-onkoloġija fejn jara dal-post tant sofferenza minn nies li jiġu hawnhekk għall-kura, minn nies li jiġu hawnhekk anki biex jagħtu s-servizz tagħhom li qed jaħdmu hawnhekk, minn familjari wkoll ta' dawn residenti hawnhekk jew li jkunu qegħdin b'xi mod jew ieħor mitħla ta' dal-post aw jara tant tbatija dal-post. Imma fl-istess waqt aw jara wkoll tant imħabba u ifakkarna propju f'Marija hija dik l-omm li takkumpanja lilna fit-tbatija tagħna. Fil-fatt, Marija Ġesu tajna bħala l-omm li takkumpanjana, imma wkoll li tallimna kif aħna nistgħu nakkumpanjaw lil dawk li qed isofru. Meta narawha bħalma rajniha fl-Evanġelju wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, mhix qed narawha titkellem, mhix qed narawha tagħmel ħafna affarijiet, imma hi preżenti, qiegħda hemm. U tfakkarna li ħafna drabi il-preżenza tagħna li hija importanti ma' min qed ibati. Kultant ma tistax tgħid ħafna xorti, anzi, kultant iktar ma tgħid għar kważi, imma hija l-preżenza tagħna li hija preżenza ta' mħabba, preżenza ta' kompassjoni, preżenza li tfisser ħafna għal dawk li qegħdin ibatu. U għalhekk jew illum f'din il-tifkira tal-Verġi Mqaddsa Marija tad-Duluri minn dan il-post li jara tant sofferenza imma jara wkoll tant imħabba fis-servizz u fil-qadi, nitolbu lil Marija kompli jkun dik l-omm illi takkumpanjana fil-ħajja tagħna, speċjalment fil-momenti l-aktar jibsa, u għejna wkoll bħala omm għallimna kif aħna nakkumpanjaw lil dawk li qegħdin ibatu bl-istess spirtu ta' mħabba tiegħek. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli x-xanda li b'xara tajba ta' mħabbtek lill-bnedmin kollha nitolbu. Tolbuk mulej għal daw kollha li jiġu hawnhekk f'dan il-post, iċ-ċentru tal-onkoloġija, dawk li qegħdin ukoll jagħtuhom is-servizz, nitolbu biex għal din is-sofferenza kollha ikun hemm ħafna u ħafna imħabba li jintwera propju fil-preżenza tal-persuni u fil-qadi tagħhom. Nitolbu. Tolbuk mulej biex timlina dejjem bl-ispirtu ta' Marija, spirtu ta' mħabba ta' kompassjoni, spirtu illi jagħmel dejjem il-ġid lill-persuni l-oħra nitolbu. Ringrazzjawk mulej tal-li tajtna dill-omm illi takkumpanjana, li tifhimna fid-tbatija tagħna, għamel li dejjem inħossu l-preżenza ta' dill-omm f'ħajjitna nitolbu. Tolbu għadda wkoll li qegħdin il-kura kemm hawnhekk ċentru tal-onkoloġija kemm l-Isptar Mater Dei, kif ukoll fl-isptarijiet l-oħra anki barra minn Malta, Maltin li qegħdin għall-kura barra minn Malta, u nitolbu għal dawk kollha li qegħdin ukoll jagħtu s-servizz tagħhom lilhom nitolbu.
Jina mulej biex aħna dejjem narfu nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Nitolbuk għal vittmi tat-terremot fil-Marokk u tal-arar fil-Libja. Tant nies li huma vittmi, tant nies qegħdin isofru u nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin jagħtuhom l-għajnuna fosthom numru ta' Maltin ukoll li qegħdin hemmhekk biex jgħinuhom. Nitolbu. Tolbu għad dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem biex int mulej tilqaħħom fi ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Is-sagrifiċċju għad tifir il-gwerra ta' ismu, iġi tagħna u tal-presemmanza kollha tiegħu. Għat-tifħir ta' ismek u għall-ħanin il-qattan u l-offerta li qegħdin nagħmlulek, ġieħ il-Verġi Mqaddsa Marija li x'ħin kienet wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu fi ħniena kbira tiegħek tajtilna bħala Omm l-aktar twajba tagħna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. U faħruk imberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Verġi Mqaddsa Marija tad-Dururi li nisnet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru il-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kor ferħana jfaħruk ismewit ma' serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tiffer tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tinferxni. Isfawt l-art mija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għolja tas-samawit, imbierek mill-ġej fis-sem mulej. Osanna fil-għolja tas-samawit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li kla għall-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni
urrodu lek ħajra xoġbok tilqana un qoddimek biex naqduk. U mitċa kontana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles Mahuna, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għatlina l-kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin, fosthom San Franġisk, Santa Faustina u San Leopoldu, il-padrun tal-pazjenti tagħna, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamilli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla mis-seli tista' kollox, imkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna, inti fis-sfawiet, tqaddes ismek, tiġi sant fnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna d-dubietna bħalma nafru menuħati għalina, għaddaħanix fit-tiġi, eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw li għenu l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muni Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn drubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslim u laqda li jintret fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin. Ringrazzjak ħafna. Ħaruf talla. Li tneħħi d-dubiet tad-dinja għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-dubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagramenti tal-fidwa ta' dejjem fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex aħna niftakru fin-niketh tal-Verġi Mqazza Marija intemmu fina l-ġid tal-Knisja dak li jonqos mid-dbatijiet ta' Kristu li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum il-kappella tal-Isptar tal-Onkoloġija f'Mater Dei. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin l-Arċidjoċeżi ta' Malta biex tkompli tagħti l-għajnuna tagħha lil persuni fil-bżonn jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.